Min jaf kemm il-darba ngħiduha jew smajnija, imma ngħidilhom għal xejn, ma speċjali l-ġenituri għat-tfal. Imma ngħidlek għal xejn, imma ma titgħallimx. Jew it-triq tara ma tgħidux din. Forsi it-triq tara ma tiġrejx. San Pietru hekk qalu lil Ġesu, għamilna lejl sieħ nistadu ma qbadna xejn. Kemm minna kultant fil-ħajja nħossuna qegħdin naqtfu fil-vojt. Jew bħal dak li qiegħed jaqdef moqdif wieħed u jdur fuq innifsu. Kemm tiġri fil-ħajja. Nistinka, naħdem, nipprova ngħidilhom lit-tfal, mod speċjali jkollok tifel ma jridx l-iskola jew forsi mqareb jew forsi tifla li għal xejn. Le mhux għal xejn. Il-Vanġelu tal-lum propju jkellimna fuq dejn l-għal xejn, għal xejn. Għaliex għax Pietru meta u interessanti ħafna, u għaw s-sabieħ, u għaw jirraġuni għalfejn qegħdin għalfejn hemm bżonn tal-Knisja, għalfejn hemm bżonn tal-parroċċa, qegħdin intemmu l-vista pastorali. Għaw s-sabieħ. Meta Ġesu lil Pietru qallu, Pietru, aqbad id-dajsa, aqdef il-barra fil-font u kala ixbik tiegħek għas-sajt. Immaġinaw kif sa taħassu Pietru dak il-ħin. Dan Pietru kien sajjiet professjoni tiegħu. U mill-lider kien sajjiet naqra proud bih innifsu, superb bih innifsu. Ma tantx kien jieħu pariri minn hawn u minn hemm Pietru, anzi hu kien jagħti l-pariri, anki lil Ġesu pretenda li jagħtih il-pariri. Allura immaġinaw da. Is-sajjiet prejm tal-għadira ta' Ġennesaret, tal-għadira tal-Galilija. Tajjeb. Ġesu jitla fuq id-dajsa tiegħu kienu għadhom kif daħlu lura mis-sajt wara lejl jistadu, jitla fuq id-dajsa tiegħu biex jagħmel pritka. Interessanti x'il-Vanġelu ma jgħidilniex xi pritka Ġesu. Imma nagħmlu mod li Ġesu pritka l-sew sagħtejn. Tajjeb. Ġew waslu qisu xi 11 jew nofsinhar. U dak il-ħin lil Pietru jgħidlu nofsinhar fl-ar ħin biex tmur tistat, dak il-ħin lil Pietru jgħidlu aqbad id-dajsa, aqdef il-barra fil-font u kala xbik tiegħek għas-sajt. Ejdu li intom Pietru kif sa taħassu dak il-ħin. X'dubji kbar sa nagħmel kif qalli dan jew kif jidher li jien. Dan fejn jifhem, dan rabbi, dan f'xi ktib tal-Bibbja jifhem, tal-Iskrittura jifhem, tat-Toraħ, mhux fis-sajt, fejn jifhem. Imma Pietru joħroġ b'dik is-sentenza. Għamilna lejl sħiħ nistadu ma qbadna xejn. Imma jkompli. Imma fuq il-kelma tiegħek għax qed tgħid int ħankala xbik. U dik hija sentenza verament importanti. Għax qiegħed tgħid int. Kollox qed jgħidi bil-kontra. Kollox qed jgħidi bil-kontra. U kemm ikun hemm xi jgħidilna bil-kontra fil-ħajja, bil-kontra ta' dak li nisimgħu hawnhekk. Kemm ikun hemm kollox jgħidilna bil-kontra. Min ma jgħidlekx bil-kontra x'in tiġi biex taħfer? Min ma jgħidlekx bil-kontra x'in tiġi biex isservi taqdej? Min ma jgħidlekx bil-kontra x'in tiġi biex tieħu paċenzja? Min ma jgħidlekx bil-kontra x'in tiġi biex għandek iċ-ċans tieħu xi ħaġa li mixtieq u ma teħodiex? Kollox bil-kontra tal jgħidilna Ġesu. Imma Ġesu qiegħed jgħidilna jekk id-dajsa tagħna tkun mimlija, jekk il-qalb tagħna tkun mimlija, jekk il-ħajja tagħna tkun fulfilled, jekk aħna rridu nkunu kuntenti fil-ħajja, mela rridu inkalaw xbiek fuq il-kelma ta' Ġesu. Rridu naġixxu, niddeċiedu nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu. U għalhekk isservi l-parroċċa. Għalfejn isservi l-parroċċa? Mhux xorta titmur għax-xogħol? Mhux xorta tittaħdem? Mhux xorta tittistinka? Mhux il-parroċċa sservi biex tgħin lili lil kull wieħed u kull waħda minna nitfgħu xbik tagħna fuq il-kelma ta' Ġesu. Għax hekk biss
hekk biss id-dajsa tagħna tista' timtela. Hekk biss il-qalb tagħna tista' tistrieħ. Jiena nixtieq fl-eluq ta' din il-vista pastorali nirringrazzja l-ewwel qabel kollox is-saċerdoti qegħdin hawnhekk Father Jeffrey, il-kappillan Father Simon. Però nixtieq nirringrazzja s-saċerdoti l-oħra wkoll tal-parroċċja tagħkom bħalissa Dun Manuel ma jiflaħx. Saċerdoti li dejjem kienu ta' eżempju fid-djoċesi. Saċerdoti li jagħmlu opri kbar fid-djoċesi. Dun Manuel Kurmi, Dun Rużar Borċ. U nista' nibqa' sejjer. Nirringrazzja lill-Alla għalikom u għan-nies li jaħdmu magħkom, għall-volontieri li hawn fil-parroċċja li jenukom biex fuq il-kelma ta' Ġesu komplu titfgħu xbiek. Biex intom ukoll tgħixu s-sejħa li Ġesu jagħmel lil Pietru u lill-oħrajn li kienu miegħu. X'sejħa għamlilhom? Interessanti. Għalilhom intom issiru sajjieda tal-bnedmin. X'jiġifieri tkun sajjied tal-bnedmin? X'inhu l-irwol tal-parroċċa, l-irwol tas-saċerdoti u ta' dawk li jaħdmu magħhom li jwasslu l-kelma ta' Ġesu? Ikunu sajjieda tal-bnedmin. Sajjid tal-bnedmin tafu x'jiġifieri tgħidu sewwa, tmur titfa' u x'hekk in-nassa jew titfa' l-iska u talla xi bniedem, iwa. Għax il-bniedem ġol baħar ma jgħix. Sajjied tal-bnedmin ifisser is-salva n-nies. Fil-mentalità tal-Lowt, fil-mentalità orjentali, il-baħar u dejjem sinjal tal-mewt. Tinsewx li l-Eġizzjani jerqu fil-baħar. Allura l-baħar dejjem jibqa' sinjal tal-mewt, tal-qerda. U meta inti talla bniedem mill-baħar, ifisser li qiegħed terfa' bniedem fil-ħajja. Tagħtih il-ħelsien, tagħtih il-libertà, tagħmlu iktar bniedem. U dan l-irwol tal-parroċċa. U allura lek laqdiet Legion of Mary u nħeġġiġkom jekk tmorru għal laqdiet. L-Azzjoni Kattolika morru għal laqdiet darba fil-ġimgħa. Tkun ħaġa sabiħa illi kull nisrani darba fil-ġimgħa imur jisma' din il-kelma tal-Vangelu tal-lum beda b'sentenza. Taħrabilna, però verament sabiħa. In-nies kollha kienu jrossu fuq hekk jibda l-Vanġelu. Kienu jrossu fuq biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. Mela x'kien fiha din il-kelma? X'fiha din il-kelma? In-nies kollha kienu jrossu fuq. Immaġinaw biex jisimgħu il-kelma tal-Alla. Tant li kellu jitla fuq dajsa. U din il-kelma tal-Alla qawwija, ħajja qawwija. Meta tismagħha u tħallija tidħol ġo fik. Tbidlek, mingħajr ma trejt, mingħajr ma tinduna, tbidlek. U verament imbagħad ma tkunx tista' tkaxkar il-barra x-xibka mimlija bil-ħut. Ikollok bżonn oħrajn biex tgawdi magħhom il-frott tal-kelma ta' Alla. Laqdiet l-oħra l-katekizmu. Anki hawnhekk għalkemm parroċċa żgħira, però verament toħroġ il-qalb kbira tagħkom. Parroċċa żgħira qalb kbira. Jekk jiena ħireġ din l-immaġni minn hawnhekk minn ġol parroċċa ta' Triq tal-Għajn. Parroċċa żgħira imma qalb kbira. Katekisti, nies dedikati għat-tagħlim tal-katekiżmu tat-tfal, nies dedikati li jaħdmu jgħinu f'dak li għandu x'jaqsam mal-festa, f'dak li għandu x'jaqsam mal-knisja, f'dak li għandu x'jaqsam mal-armar. Huma kollha importanti. Però ma nitilfux l-essenzjal. L-essenzjal huwa din il-kelma tal-Alla li nisimgħu minn hawn, li tisimgħu fil-gruppi fl-laqdiet, uħud minnkom ukoll urew xewqa illi ikun hemm iktar okkażjonijiet ta' smigħ tal-kelma tal-Alla hija xi ħaġa sabiħa għax hija l-kelma tal-Alla. Hija din il-kelma li timlilna id-dajsa bil-ħut. Hija din il-kelma li timla l-qalb tagħna. Li tgħinna ngħixu sew, kuntenti. Nirringrazzja wkoll lill-kor għandi kif iltqajt miegħu li għal tant snejn jagħti dan is-servizz hekk importanti f'din il-parroċċa. Kemm xi ħaġa sabiħa li l-Ewkaristija l-quddies ikun animat. Nirringrazzja lil dawk kollha li jieħdu sehem fil-qari
tal-quddisa, daw kollha li jgħidu r-rużarju, daw kollha li jagħmlu flimkien il-parroċċa, għax il-parroċċa ma jagħmlux is-saċerdoti weħidhom, imma l-parroċċa ssejr mis-sem ta' kull wieħed u kull waħda minnkom. Anki l-fatt li qegħdin hawn, anki min jiġi hawnhekk sempliċement tal-quddisa, dak huwa importanti. Kieku m'intix hemm illum tinħass xi ħaġa nieqsa fil-Knisja, tinħass persuna nieqsa fil-Knisja. Il-preżenza tagħna biss ukoll tgħinna ngħixu iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li fejn iltaqgħu ma' Ġesu. Nirringrazzja lill ġenituri li jibgħatu l-tfal għad-dottrina, għall-katekizmu. Nirringrazzja lilkom il-koll. Jiddispjaċini li dal-għodu ma lħaqx ma kellix iċ-ċans minħabba diffikultajiet tiegħi inżur l-aħħar morda, però inwiegħdkom minn hawnhekk li nsib mument insib ħin u flimkien mas-saċerdoti tagħkom immur u nara l-aħħar morda li ħallejna barra llum. Inwiegħdkom li nitlob għalikom, komplu maqudejn flimkien, l-għaqda. Ma nistgħux niċċelebraw il-festa tal-qalb ta' Ġesu mingħajr ma nkunu maqudejn. Ikun skandlu kbir, tkun dawa kbira. Jekk min iħobb lill-qalb ta' Ġesu, imbagħad ma jħobbx lill-oħrajn, ma nħobbux il-xulxejn, ma nkunux għaddejja veri ta' xulxejn, ma ngħinux tassew il-xulxejn. Il-mulej, li sejħilna bħala komunità, bħala knisja, jgħinna nikbru il-kol kemm aħna kull wieħed u kull waħda minna fl-umanità tagħna fil-ferħ. Aħna msejħin biex ngħixu din il-ħajja minkejja l-problemi kollha li fija fil-ferħ. Imma fid-dawl għad-dawl tagħna kundizzjoni l-mulej. Aħna nistgħu ngħixu kuntenti ferħanejn jekk inħallu l-kelma tiegħu id-dawl lilna ħajjitna. Mingħajr din il-kelma id-dajsa tagħna tibqa' vojta. Bir-raġuni tagħna biss għamilna lejl sħiħ nistatu. Bil-mezzi tagħna biss, bl-istrumenti tagħna biss, bil-mod ta' kif naħsbu aħna biss, kif dejjem għamilna biss, mingħajr ma nisimgħu l-kelma li ddawwalna fuq il-kelma tiegħek nitfax biek, mingħajr il-kelma li ddawwalna, id-dajsa tagħna tibqa' vojta. Bil-kelma talla li ddawwalna, id-dajsa timtela bil-ħut, mhux bis-salina, imma anke għal ta' madwarna.